Il-Palazz tal-Verdala jinsab imlibbes biex jil edizzjoni oħra tal-Ballu tal-Qamar ta' Wissu li issa daħal sew fil-kalendarju filantropiku ta' pajjiżna biex jiren jattendu għal-lejl ta' eleganza taħt id-dawl tal-qamar f'attività bannobli. Fil-fatt, il-flus kollha li jinġabru minn dan il-ballu imorru bris il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Lejlet dan l-avveniment il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, żaret l-aħħar tħejjiet li qed isiru biex dan il-lejl ikun wieħed memorabbli. Il-President ingħatat toma żgħira tar-repertorju mħejjem il-membri tal-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta li kienu għaddejjin bil-provi. Fl-istess waqt sa minn kmieni filgħodu bdew jintramaw l-imwiegħed u fil-qofol serqu l-attenzjoni l-fjuri kuluriti li ta' kull sena idewlu l-palazz u jkunu attrazzjoni ewlenija waqt dan il-ballu. Alistair Fenek li qed jieħu ħsieb l-arranġamenti tal-fjuri spjegalna kif it-tema din is-sena hija klassika b'26 tip ta' wart fosthom importati mill-Ekwador u l-Kolombja li jibdew mill-iskala tal-kulur roża ċar u jibqgħu telajn sal-aħmar skur. Dawn ikun waslu nhar it-tlieta, jiġu kondizzjonati, jitpoġġew fl-ilma fil-coolers u bħalissa għandna l-proċess fejn il-uħud mill-wart qed jinfetaħ manwalment biex bekk nagħtuhom xeħta moderna. Ġifieri għalkemm jiena bdejt bil-fjura li hija pjuttost tradizzjonali u kemm xejn klassika, però mbagħad għandhom il-daqqa moderna. Għall-President Miriam Spiteri de Bono dan se jkun it-tieni ballu li qed isir taħt il-presidenza tagħha. Nawgura li s-serata tkun suċċess ukoll biex minna jibqalna fondi ħalli nkunu dejjem nistgħu ngħinu lil dawk li jirrikorru għandna. Dawk li jixtiequ jattendu għal din is-serata jistgħu jidħlu fuq is-sit uffiċjali www.augustmoonball.com.